عطيتنا الحياة والسيف في الأوامين فيك الآن بشمالك مال أوما نكسبر ربها في صالتنا تكلات Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U til-eżis l-lum qegħdin nofru dil Quddiesa għar-Ruħ Emanuel Vella u l-Knisja l-lum qed tiċċelebra it-tifkira tal-Papa Piju V. Jew nitolbu l-mulejjenna biex matul dil Quddiesa jerġa' ilaqqana miegħu. U biex nitħejjew tajjeb għal din il-laqgħa ma' Ġesu fil-kelma u fl-Ewkaristija, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitra u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U għallint qaddis fil-Knisja tiegħek lill-Papa Piju V biex iħares il-fidi u biex jaħseb u jħabbrek ħalli tingħata lilek qima aktar xierqa bit-talb tiegħu għatina nissibu fil-misteri tiegħek fidi mġedda u mħabba ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix bisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien l-anġlu tal-mulej qal lil Filippu: mur u waqbad it-triq li tieħu lejn nofsinhar minn Ġerusalemm għal Gaza. Dini fid-deżert. Filippu qam u telaq. U għaw sejjer jara raġel mill-Etjopja, Ewnuku, uffiċjal oli ta' Kandaċi, sultana tal-Etjopja, li kien jieħu ħsieb it-teżori kollha tagħha. Dan kien ġie Ġerusalemm biex jagħti qima lill-Alla. U għaw sejjer lura kif kien bil-qiegħda fuq il-karru tiegħu kien qiegħed jaqra l-ktieb tal-profeta Iżajja. Imbagħad l-Ispirtu qal lil Filippu: mur ersaq ma' ġenb il-karru. Filippu mar jaġġel lejn ir-raġel u semgħu jaqra l-ktieb tal-profeta Iżajja u staqsih: dan li qed taqra qiegħed tifhmu? Dak wieġbu: kif nista' nifhem jekk xi ħadd ma jurinix? Imbagħad stiedel lil Filippu biex jitla' bil-qiegħda ħdeh. Is-silta tal-Iskrittura li kienet jaqra kienet din: bħal naġa meħlusa meħuda għall-qatla u bħal ħaruf siket quddiem min iġiżżu, hekk hu ma fetaħx fommu. Għaksu u kien imċaħħad mill-ġustizzja. Min qatt jista' jirrakkonta fuq nislu, għax neħħewlu ħajtu minn fuq l-art. Mela qal l-Ewnuku lil Filippu: ejdli, nitolbok, għal mi qiegħed jgħid dan il-profeta, għalih innifsu jew għal xi ħadd ieħor. Imbagħad Filippu fetaħ fommu u beda minn din is-silta tal-Iskrittura ixandar l-Evanġelu ta' Ġesu. Huma sejrin għalhom it-triq waslu f'post fejn kien hemm l-ilma u l-Ewnuku qal: ara hawn l-ilma, x'qiegħed iżommni li ma nitgħammix. Imbagħad ordna li jwaffqu l-karru. Niżlu t-tnejn fl-ilma, u Filippu, u dan għamdu. Malli telgħu mill-ilma, l-Ispirtu tal-mulej ħataf lil Filippu. L-Ewnuku ma raħx aktar u baqa' sejr fit-triqtu kollu ferħan. Filippu sab ruħu fostu u għaddej minn dawk l-inħawi kien ixandar l-Evanġelu f'kull belt sakemm wasal Ċesarija.
il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin kollha tal-art. Birku popli kollha lill-Alla tagħna, semmu il-għana tat-tifħir tiegħu u li jżommna fost il-ħajjin u ma jħallihx riġlejna jotru. Ejjew isimgħu u ngħidilkom, intom il-koll li tibżgħu minn Alla. Ngħidilkom x'għamel miegħi, lilu sejjaħ fommi, tifħiru kien fuq il-sieni. Imbierek Alla u ma warrabx it-talba tiegħi, ma warrabx minn fuqi it-tieba tiegħu. Alleluja, alleluja. Jienu il-ħobs ħaj li niżel mis-sema jgħid il-mulej. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier li bagħtni ma jiġbdux lejja u jien inqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Hemm miktub fil-profeti u kulħadd ikun mgħallem minn Alla. Mela kull min jisma' lill-missier u jitgħallem minnu jiġi għandi. Mhux għax xi ħadd qatra lill-missier ħlief dak li hu minn Alla. U dan li ra lill-missier. Tassew ngħidilkom, min jemmen għandu l-ħajja ta' dejjem. Jien hu l-ħobs tal-ħajja. Missirijietkom kienu l-manna fid-deżert u mietu. Dan hu l-ħobs li nieżel mis-sema biex min jiekol minnu ma jmutx. Jien hu l-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Hekk fil-Vanġelu u fil-qari illum għandna storja oħra sabiħa b'mod speċjali fl-Atti tal-Apostli. Qegħdin nerġgħu ngħixu din l-esperjenza ta' wara l-qawmien ta' Kristu mill-imwiet u kien hemm persuna li kienet għaddejja fit-triqta, kienet qed tagħmel xogħla u xi marra Ġerusalemm biex tagħti qima lill-Alla. Dil persuna għadet taqra l-kelma tal-Alla bħalma għadna kemm għamilna aħna. Imbagħad jiġi Filippu, wieħed qrib ta' Ġesu u tal-Knisja tiegħu, li jara lil dan jitlob bil-kelma tal-Alla u jistieder ruħu bideh biex jinterpreta ilu. U hawnhekk naraw l-inizjattiva u l-ħeġġa ta' dawn it-tnejn min-nies. Wieħed li jaqra l-kelma li għalkemm mhux jifhimha qed jaqra u din importanti ngħixu aħna wkoll. Il-kelma tal-Alla għandha l-qawwa fiha nnifisha bħall-Ewkaristija. Fil-fatt San Ġilormu jgħid jekk wieħed jisma' l-kelma tal-Alla u ma jifhimhiex anke jekk tkun b'lingwa oħra, il-ħażin x-xitan xorta jaħrab. Għaliex? Għax il-kelma tal-Alla għandha l-qawwa fiha nnifisha. Għandha l-qawwa li tippurifikana li tibdilna. U flimkien ma' dan hemm ukoll il-bżonn tal-proċess naturali tagħna li l-kelma tal-Alla barra milli tqawwina hi bil-qawwa tagħha stess, hemm bżonn li tgħaddi mill-filtri tagħna. Mill-filtru tal-għajnejn biex naqrawha, narawha, il-widnejn nisemgħuha, li ma mbagħad tiġi proċessata bil-moħħ tagħna, imbagħad tinżel fil-qalb tagħna. U din il-parti biex nifhmu aħjar il-kelma tal-Alla aħna llum ngħidula il-meditazzjoni tal-kelma tal-Alla. Bħalma qegħdin nagħmlu issa, taqra biċċa mill-Bibja u tipprova tifhem l-awtur x'rid jgħid. Kif nafu l-kelma tal-Alla ilha miktuba ħafna. Jekk inkitbet tal-inqas 2000 sena ilu dan li qrajna llum, uħud minna 4000 sena ilu, 3000 sena ilu.
U din il-kelma tal-Alla hemm bżonn li nifhmuha u ninterpretawha biex inkunu nifhmu eżatt x'rid jgħid. Aħna nafu tkellem xi wieħed anzjan li forsi għandu 40-50 sena aktar minnek u juża kelma li m'għadix tintuża u xi kultant ma tifhmux eżatt. Immaġina issa kelma li nkitbet 2000 sena ilu kemm il-sinifikat se tanbidel. Walek importanti li jkollna nies bħalma kellu Filippu biex il-kelma tal-Alla għalina tiġi interpretata. U dan illum nistgħu nagħmlu aħna wkoll. Faċli tidħol fuq l-internet u tfittex u llum kull ma tfittex issib. U ssib spjega qasira tal-Vanġelu, issib interpretazzjoni tajba tal-Vanġelu. U b'dan il-mod il-kelma tal-Alla tkompli tibdilna u twassalna nagħmlu deċiżjonijiet kbar. Hawnhekk dil-persuna tal-qari li rajna fuqha qabdet u tagħmdet dak il-ħin. Saret membru tal-Knisja ta' Kristu. Aħna wkoll nistgħu nagħmdu mill-ġdid is-sitwazzjonijiet tal-ħajja tagħna meta il-kelma tal-Alla nifhmuha u nħalluha tkellimna. Lekk jew nitolbu l-Mulejja tina l-grassi biex f'dan iż-żmien li qegħdin ngħixu li aħna magħluqin fid-djar tagħna naqbdu il-kelma tal-Alla jekk għandna fiżiku niftħu lilha anke nagħmluha xemma u nħalluha qudiemna biex naqraw biċċa kuljum, jekk le, jekk m'għandniex, nistgħu nidħlu biss fuq l-internet bil-Malti issibuha fuq l-Ajkos pereżempju mill-Bibja kollha u fuq l-internet hemm bil-lingwi l-oħra kollha. Li kemm nitolbu l-Mulejja tina l-erf tiegħu u l-qawwa tiegħu biex din il-kelma tal-Alla tkompli tibdilna. Jew nofru issa wkoll it-talbiet kollha tagħna, it-talba lina lkoll biex din il-kelma tkompli tibdilna l-ħajja tagħna, jew nitolbu għal morda kollha fid-dinja għal dawk li jridu jieħdu deċiżjonijiet f'din il-pandemija, għal dawk li qegħdin imutu u għal dak kollha li qed ibatu. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Itolbuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mejdejk sagrifiċċju għat tifħir glorja ta' ismu. Aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna nofrulek it-tifkira San Piju V, se nofrulek mulej il-vittma Quddiesa li bis-sagrifiċċju tagħha ħfirt id-dnub tad-dinja. Għamel din l-offerta tkun ta' ġita għalina. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u ta' ġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna.
u qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxibli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħal kalċ reġrat il-ħajr tal id-dixxibli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fide. Inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-feħel għaw minn tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rradulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Marju u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Emanuel, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqaddsom Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieli tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa l-Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għall-ibda. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex nkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li int trid fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, halleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, halleluja. Lil Kristu tal-ħdejja, jissid wissultan, bebi fuq il-mew, għawietu setan, nannu għalenija, gloria u forija. Kristu għammi l-mew, Kristu jisal tal-ħaj, Jew issa nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti nsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Rrid inħobbok fuq kollox fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, għamel li d-doni li tajtna fit-Tifkira ta' San Piju V jaħdmu fina bil-qawwa kollha tagħhom biex jenuna f'di l-ħajja li tgħaddi u jiksbulna lena u l-ferħ ta' dejjem. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ejjew issa nduru fuq Omna Marija u nitolbuha bit-talba li għalmitna minn din il-kappella. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u berek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imlin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u berek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imlin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u berek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imlin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żgħar. Il-maqdes ta' Pinu, il-firxet id-dija, li tixet imħabtek, tana Marija.